حية واحدة قلب الناس. Issa unek sentendi għandek il-kapulavur tal-Caravaggio li apparti il-katedrali u għet jġizu l-kom katedrali u rikketzi li jemġu fiħ pratikament kull min jitħol ħajġi għaw ġew, vera? Eżatt, eżatt. Il-Caravaggio għeda ġew? L-oratorju. Dan jissajja l-oratorju. L-oratorju. Fej il-post, fej il-novizjat kien jiprepara ruħu qabel u għet jilħaq għal-kavallir. U fil-fatt kif eżatt u għet jitħol mill-prinċipali tal-oratorju eżatt faċċata ħajara kif qed tintisew il-kapolavur tal-Caravaggio. Kif Caravaggio ġie Malta, da ġie Malta koċidenza, għax dan għatel persona Ruma, allura ħarab litteralment tala fuq xini qasam u ġie Malta. Fuq xini kien hemm kavallier Taljan, kun jagħmlu mal-Aspina, fej dan induna mal-ewwel minn hemm fuq ix-xini. Caravaggio ġie mistieden mal-ewwel jew ġie majjat biex imur ikellem il-Gran Mastru Winjakur u Winjakur mal-ewwel offrilu litteralment xogħol. Allura jekk inti tibqa' Malta ħa taħdem għall-ordni u wara sena nagħmlek kavallier kif fatt hekk ġara. Però Caravaggio kellu naħta karattru fil-fatt wara 15-il xahar jgħix f'Malta fejn għamel diversi xogħlijiet. Qabad jiġġieled ma' kavallier ieħor Taljan, sparalu ma' mieċ, però mbagħad Caravaggio ġi litteralment mitfuħ ġoċella jgħidu l-forti ta' Sant'Angelo, però wara tliet xhur innexxielu u jaħrab. Però t-timbru li ħalla fuq il-pajjiż huwa wieħed imprezzabbli. Caravaggio huwa rinomat fid-dinja għall-arti tiegħu. It-teknika tiegħu bit-Taljan jgħidulu l-kjaru skuro, jiġifieri għandek dik il-logħba bejn id-dawl u d-dellijiet. Din it-teknika irnexxielhom jgħaddu l-messaġġ lin-nies. Tal-emozzjonijiet u x'vera. U għalfej l-emozzjonijiet. Għax l-emozzjonijiet jifhimhom kulħadd u jħossu kulħadd. Jiġifieri lill-litterat, dak li jistudja, il-fqir u tas-sinju. Kollha kemm aħna nħossu l-istess tip ta' emozzjoni. Il-pittura li qegħdin naraw hija tal-Beheading of St. John, il-qtuħ tar-ras ta' San Juan, li hemmhekk ovvjament apparti ifja nifisa għandek l-affarijiet l-oħra li qed tgħid il-pittura. Fil-fatt il-Caravaggio ix-xogħol tiegħu dejjem kien li d-dawl jiġi minn barra t-tila u litteralment jidħol ġottila u jaħbad fejjem il-messaġġ, jifier fejjem l-istorja sir, inti ħajkun hemm id-dawl fuqha. Eżatt. Fil-fatt jekk inti tħares lejn it-tila, innaħa ta' wara l-background ikun kollu skur, għandek l-atturi prinċipali qegħdin ħdej xuxin f'nofs stont. Il-persuna mal-art huwa proprju l-Battista, ħdej rasu għandek ix-xabla li kienet għadha kif intużat biex taqta' il-gerżuma. Għandek id-dem qiegħed ħireġ, fl-istess sekonda għandek l-executioner illi qed jaqbad is-sikkina biex jaqta r-ras tal-Battista. U mbagħad għandek litteralment il-jailer ngħidulu fejn b'subgħajh qed jipponta fejn irid jitfa' ir-ras fuq il-platt illi qiegħed miżmum minn dik it-tfajla. Però li jagħmel din il-pittura din l-eżekuzzjoni differenti mill-oħrajn, is-soltu l-eżekutur dejjem juri r-ras maqtuha bil-lest. Hawnhekk ir-ras għada mal-ġisem tal-Battista u d-dem għadu ireċ. Jiġifieri jekk terġa' tiġi s-sena d-dieħla quddiem din it-tila, inti x'ħadd tara li l-eżekutur għadu kif qata il-gerżuma, ħireċ id-dem. U ħa jaqbad is-sikkina biex jaqlaq l-eżekuzzjoni. Jiġifieri l-eżekuzzjoni qiegħda fil-proċess u sa tibqa' fil-proċess. Sakemm it-tila tibqa' eżistenti. Il-proċess tal-qtuħ tar-ras ħa naraw. Ħa jibqa' dej għad determu. Irrid ngħidu wkoll
li din hija l-ikbar biċċa xogħol tal-Caravaggio fid-dinja għadha fl-istess post u l-unika waħda li ġiet iffirmata minnu. Eżatt. Iffirmata S fra, jiġifieri l-ħaq kavallier Michelangelo. Aħna rridu ngħidu li Caravaggio huwa hija belt fejn Milan fejn twielet ġo fiha. Michelangelo Merisi huwa l-isem propju tal-artist. Fuq in-naħa l-oħra tal-lemin hemmhekk għandna pittura oħra ta' Caravaggio li huwa ta' Saint Jerome fejn qed jittranslejt ja l-Bibbja mill-Grik għal-Latin. Hemmhekk qed juri l-persuna avvanzat fl-età, jiġifieri meta wieħed jara t-tikmix fuq il-wiċċ qed tinduna li avvanzat naqa' sewwa fl-età, juri wkoll li qed jikkontempla ħafna fi ħsibijiet. Sewwa minn naqta l-wiċċ għandek l-iskeletru wkoll fejn qed juri l-mewt wkoll fuq in-naħa tal-lemin fil-kantoniera qed turi l-istemma tal-kavallier mal-Aspina. Dak kien l-istess kavallier li kien fuq l-istess xini meta Caravaggio qasam. Fil-fatt dik kienet fid-dar privata tiegħu, però mbagħad meta miet riet li din tkun fil-Knisja fedja. Għandek il-background dejjem skur, hemm teorija wkoll li nuru l-kappell l-aħmar imdendel, għandhom it-teorija li dak huwa l-kappell l-aħmar tal-kardinali, jiġifieri Saint Jerome kien neħħa litteralment ir-rikkezzi tad-dinja biex jiddedika ħajtu lill-Alla. Issa wara il-Caravaggio l-Kavalieri ridu jkomplu isebħu l-oratorju, kienu Abdul Mattija Preti, illi kien ilu għaltant snin hawnhekk diġà, biex propju naraw mel-edin naraw illum. Edin naraw daw il-pitturi faċċa ta' xulxin fejn il-Mattija Preti hawnhekk qisu tiġi ġa rispett lill-Caravaggio. Għax il-kulur tal-pitturi huwa l-istess palett li juża l-Caravaggio. Jiġifieri ma rridx jinterferixxi fil-pittura, issu ma rridx juri huwa x'jaf imma ġab rispett il-Caravaggio. Ma kellux bżonn, issa għaf kien tiġà lest. Eżatt. Jiġifieri hemmhekk tiġà kien esprima ruħu hemmhekk. Eżatt. Grazzi Clive ta' din ta' din l-ispjegazzjoni li tajtni f'dan il-ftit ħin. Però bla dubju apparti l-opportunitajiet li ġili ġejt fih kemm għall-quddisat, kemm għall-kunċerti, kif għadna wis anke rappreżentazzjoni teatrali u ġew l-oratorju, naħseb wieħed jagħmel l-apprezzament ta' xi ħaġa ta' dan il-kalibru għalina l-Maltin ta' valur imprezzabbli. Eżatt. Kif qed inti il-katedral joffri ħafna iktar bħala spjega, imma hekk tajna naqa' informazzjoni toma ta' x'joffri din il-Knisja. The local traveler would like to thank Visit Malta, Enemed, Ministry for the Economy, Enterprise and Strategic Projects, Gazan Mamo Insurance, Ministry for the Environment, Energy and Regeneration of the Grand Harbour, Ministry for Inclusion and the Voluntary Sector, Heritage Malta, Ulindex.